Beda proċess ta' studju li f'sitt xhur mistenni jwassal għat tfassil ta' triq il-qoddim sabiex pajjiżna jkollu servizz pubbliku b'vetturi elettriċi. F'konferenza tal-aħbarijiet li fiha ġie ffirmat ftehim għal dan il-għan, is-Segretarju Permanenti mill-Ministeru għall-Enerġija, Intrapriża u Żvilupp Sostenibbli Anthony Gatt spjega kif ser ikun imqassam dan l-istudju fuq is-sitt xhur li ġejjin. Għandek l-ewwel attività li se ssir fl-ewwel 4 xhur li se tkun qed tieħu ritratt holistiku ta' sitwazzjoni dak li għandu x'jaqsam trasport ġenerali fis-servizz pubbliku kollu. It-tieni attività mbagħad se tkun qiegħda tħares lejn dak li hemm barra sabiex ikonna opportunità nagħmlu użu mill-aħħar teknoloġija kif ukoll fl-immaniġjar fit-tħaddim bl-AI tal-istess trasport. Spjega kif imbagħad l-aħħar pass tal-istudju ser ikun l-assessjar tas-suq tal-karozzi elettriċi sabiex ikun stabbilit dak li l-aktar jagħmel sens għas-servizz pubbliku f'pajjiżna. Segretarju Permanenti ewlieni Mario Kutajjar spjega kif din il-bidla l-karozzi iżjed sostenibbli hija waħda strateġika li permezz tagħha ser jintlaqtu ħafna għanijiet. Spjega kif is-servizz pubbliku diġà qed jikkontribwixxi fit-tnaqqis tal-użu tal-karozzi permezz tal-one-stop shops u r-remote working. U għannota kif minn 870 karozza eżistenti tal-Gvern madwar 60 minnhom huma elettriċi jew hybrid. Dan ifisser li r-rata diġà taqbes il-medja nazzjonali ta' 2%. It-tħejjiet diġà bdew, però hawnhekk illum minna l-bażi li fuqha se nkunu mhux biss qed intejbu l-operat ta' kif naħdmu, imma naqilbu wkoll il-vetturi għal vetturi elettriċi u anke naraw bl-iktar mod effiċjenti kif nistgħu nħadmu l-istess vetturi tagħna.